Salah Sharif li bjan ta' 43 sena tpoġġa taħt ordni ta' probation għal sena wara l-instab ħati li kien għeddet użam kontra rida tagħhom tifel ta' 13-il sena u lil missieru f'appartament. Il-każ imur lura għal Lulju tal-2019 f'appartament f'San Pawl il-Baħar meta l-Libjan flimkien ma' żewġ irġiel oħra kompliċi miegħu daħlu jisirqu f'appartament fejn kien hemm il-vittmi. Huma kienu armati b'sikkina u Sharif ġimix li l-kaġuna ġrieħ ħfief fuq il-missier li seraq li kellu sikkina fil-pussess tiegħu u li żamm persuni kontra rida tagħhom u għeddidhom. L-uffiċjali tal-pulizija li marru fuq il-post xedu kif sabu li t-tifel fil-gallerija mbikkem flimkien ma ġara li t-tifel kien qabeż għal-għanda. L-akkużat sqar li marant il-vittma għax kien ibelu id-droga u riċi flus lura. Għaldaqstant il-qorti rimarkat kif l-akkużat uża l-forza biex daħal fil-proprjetà iżda ma ġiex pruvat li kellu l-arma. Il-qorti qalet li jirriżultala li l-vittma kien jitraffika droga bil-konsegwenza li seta' għamel l-edewwa. L-akkużat instab ħati li żamm l-vittmi kontra rida tagħhom u li jeddidhom u tpoġġa taħt ordni ta' probation għal sena minkejja li l-akkużat huwa ħieles mill-vizzju ta' droga. Angelo Attar ta' 45 sena mill-Birgu ingħata l-libertà kundizzjonata wara li ħebba l-pulizija li ma kienx xogħol. Il-każ imur lura għal Jannar tal-2017 barra l-mini ta' San Ġiljan meta l-pulizija nnota manuvri perikolużi li Attar kienet jagħmel waqt li kienet isuq. Wara li l-pulizija waqfu Attar allegatament ħareġ mill-karozza tiegħu u ta' daqqa ta' pon lill-uffiċjal fuċċu u ġie akkużat b'sewqan perikoluż li ħebba l-pulizija u li kien riċediv. Attar kien ammetta l-akkużi miġuba kontrih għal dik li kien reċidiv għaldaqstant huwa ġie obbligat li jagħmel 250 siegħa f'servizz fil-komunità. Din id-deċiżjoni tal-qorti ġiet appellata mill-Avukat Ġenerali wara li skontu kienet ħanina wisq miegħu u fakret kif l-istess qorti kienet qed tikkunsidra li ma tirrevokax il-liċenzja tal-akkużat. Il-qorti kriminali tal-appell innotat kif kien biss wara li l-prosekuzzjoni rterat l-akkuża ta' riċidiviżmu li l-akkużat ammetta l-akkużi. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo notat ukoll kif din l-akkuża ma ġietx ipprovata. Wara li l-partijiet laħqu ftehim bejniethom, il-qorti tat il-libertà kundizzjonata għal 3 snin lil Attar u ordnatu iħallas ftit aktar minn 1500 € fi spejjeż tal-qorti fi żmien xahar.